Jekk ħadd tixrob issuqx. Dan l-appell drajna nisimgħuh f'dawn iż-żminijiet u forsi tant kemm indara li wieħed ma jaħsibx fil-konsegwenzi serji li jistgħu jinqalgħu f'inċidenti kkawżati mix-xorb eċċessiv. Fl-aħħar jum tas-sena huwa news żar id-Dipartiment tal-Emerġenza. Il-konsulent mediku Andre Merċieqa spjega li għal ħafna ħaddiema tal-emerġenza dan il-lejl marbut ma' ċelebrazzjonijiet huwa bħal ġranet oħra ta' ħidma u fid-dipartiment jiddomina sens ta' altruiżmu u umanità. L-atmosfera fl-emerġenza tkun ta' ħafna xogħol, però naħseb ikun hemm ħafna dedikazzjoni mill-istaff. Naraw ħafna każijiet ta' problemi mediċi li naraw jisenqalhom kull żmien tas-sena, però naraw ukoll ħafna intossikazzjonijiet minn alkohol u drogi, ġilied u inċidenti ta' traffiku li jista' jkunu jew kawża ta' alkohol jew affarijiet oħra. Kull inċident huwa ikraħ imma f'dawn iż-żminijiet tas-sena iħallu timbru akbar, speċjalment fuq il-qraba tal-vittmi. It-tabib Merċieqa tkellem magħna dwar inċident li esperjenza snin ilu propju f'dawn iż-żminijiet. Kien ukoll l-aħħar lejl tas-sena, meta ommu missier flimkien ma' żewġ titfal tagħhom ta' 3 snin u 5 snin kienu sejrin lura d-dar ftit wara nofs il-lejl u xi ħadd allegatament xurban daħal fihom bil-karozza. Li niftakar huma l-omm u l-missier kienu vera ħżiena, ġifieri kienu fil-periklu tal-mewt, u għad niftakar it-tfal li tħares li għajnihom u tipprova tispjegalhom daqsxejn is-sitwazzjoni, prova tsib xi ħadd min joħsibhom għax allura għax ġew għalissa ma ħadd min joqgħod magħhom u naħseb meta niftakar tqabbadni l-bart. Il-konsulent mediku appella li anki jekk persuna taħseb li grok wieħed ma jagħmilx ħsara, l-inqas qattra tista' twassal għal inċident li jista' jweġġa' mhux biss lill-individwu li jkun xorob imma anki ħajjiet innoċenti li jinsertaw ikunu fit-triq. Daw il-pazjenti ġieli jdumu jekk jgħixu, jdumu xhur jekk mhux snin twal ta' riabilitazzjoni, operazzjonijiet wara operazzjoni, il-problemi legali, kriminali tas-sitwazzjoni tagħhom, ovvjament l-emozzjonijiet li għandu fil-familja tagħhom, apparti l-problemi finanzjarji li nqalgħu. Allura naħseb ta' min naħsbuha darbtej qabel ma nagħmlu ċertu affarijiet kuljum, però fl-ewwel ta' sena jkun hemm iktar konċentrazzjoni.